Il-membri parlamentari laboristi għażlu li jaħarbu mill-mistoqsijiet ta' dan l-istazzjon wara li ġew affaċċjati bir-rapport Ewropew inkwetanti li ddeskriva sitwazzjoni tad demokrazija f'Malta bħala staġnata. Dan ir-rapport ta' 1000 paġna tkellem speċifikament dwar il-ħidma tal-Gvern Malti u jindika kif sar ftit li xejn fil-ġlieda kontra l-korruzzjoni. Apparti minn hekk dan ir-rapport li sar fuq livell Ewropew jikkonferma li fil-Gvern ta' qabela jeżistu problemi ta' nuqqas ta' kontabilità. Mhux hekk biss jissemmew anke l-attakki fuq il-membri tal-ġudikatura u dik li r-rapport isejjaħ bħala manipolazzjoni politika. Madankollu d-deputati tal-Gvern baqgħu jiddefendu anke l-ħażin li aċċena lih dan ir-rapport b'membri tal-Kabinett spiċċaw iduru jippuntaw subajhom lejna buħut minnhom kważi isteriċi. Ir-rapport Ewropew sab li anke pereżempju l-attakk fuq il-ġudikatura immina d-demokrazija. Demokrazija ma toġ biss l-oppożizzjoni, tal-kulħadd, tal-gvern għal kulħadd. Però tifhem ukoll it-trasparenza tkun għal kulħadd ukoll. Mhux il-Partit Nazzjonalista għal rapport Ewropew. Naħseb meta jaraw l-atteġġament li qed iġibu ruħhom bih deputati tal-Partit. Ħabba l-Partit Nazzjonalista ħareġ ir-rapport. Ġewwa l-Parlament, ġifieri n-nies jistgħu jiġġudikaw weħedhom meta. Ir-rapport Ewropew sab li d-demokrazija staġnata minħabba l-Partit Nazzjonalista tgħid sew jew. Jiena nista' ngħid illi dawn ir-rapporti meta wieħed jikkonsidra l-atteġġjament tad deputati tal-Partit Nazzjonalista ġewwa il-Parlament żgur. Ir-rapport kellem fuq l-attakk tal-ġudikatura minn Roberta Bela mhux mill-Partit Nazzjonalista. Żgur li ma jgħinux l-image ta' pajjiżna. Rapport indipendenti Ewropew sab li d-demokrazija f'Malta staġnata ma tgħid xejn fuq da. Rapport indipendenti Ewropew sab. Ir-rapport inkwetak imma. Ir-rapport qassam lil pajjiżi skont kategoriji differenti u jitkellem riżultat tajjeb pajjiżna. U jitkellem dwar il-pajjiżi kollha. Tinkwetani dejjem meta tidħol id-demokrazija, però nemmen li fl-aħħar snin għamilna pass il qudiem b'riform importanti. Id-demokrazija ta' pajjiżna staġnata. Ma jiddispjaċejk. Diskutu il-ħamallaġni u l-imġieba pastaża tad-deputati. Ir-rapport sab li d-demokrazija f'Malta hija staġnata, il-pajjiż imexxih il-Gvern Laburista. Kif juru dawn il-filmati, il-membri tal-Gvern spiċċaw infexxew f'attakk partiġjan fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista minflok iwieġbu d-domandi dwar id-demokrazija staġnata li tkellem dwar ir-rapport Ewropew.